Statistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea tindika li dħul disponibbli medju ras għal ras f'Malta qabeż 22,000 għall-ewwel darba fl-istorja. Dan kif bejn l-2024 u s-sena l-oħra. Id-dħul disponibbli medju ras għal ras żdied b'aktar minn 2,300 euro f'pajjiżna, jew bi kważi 12%. Dan meta madwar l-Ewropa iż-żieda kienet ta' 1,300 jew inqas minn 6%. It-tkabbir ta' dħul f'Malta kien il-ħames l-akbar madwar l-Ewropa. Permezz ta' żieda s-sena l-oħra, id-dħul f'pajjiżna tela għall-istess livell tal-Italja. Sal-2012 id-dħul medju tal-Italja kien darba u nofs dak ta' pajjiżna. Id-dħul tal-familji Maltin laħaq ukoll dak tal-familji Ċipriotti li wkoll sa 13-il sena qabel kienu jaqilgħu darba u nofs familja medja Maltija. Id-dħul f'pajjiżna huwa 96% tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan meta fl-2024 kien 91% u fl-2012 kien 74% biss. F'Malta kellna tkabbir ta' kważi 10,600 euro fi 13-il sena, mentri fl-Unjoni Ewropea kien hemm tkabbir ta' madwar 8,000 euro jew terz anqas. Il-livell ta' dħul medju ras għal ras komparat mal-medja Ewropea huwa wieħed mit-tliet indikaturi ewlenin tal-Viżjoni Malta 2050. Sa 10 snin oħra l-mira hija illi d-dħul tal-familji f'pajjiżna jkun laħaq 115% tal-medja Ewropea. Dan ifisser li hemm bżonn titjib ta' 19 punti perċentwali jew 1.9 punti perċentwali fis-sena. Is-sena li għaddiet iż-żieda kienet ta' 5 punti perċentwali, jiġifieri aktar mid-doppju taż-żieda rikjesta mill-Viżjoni Malta 2050. Il-Eurostat ippubblikat ukoll statistika li permezz tagħha taġġusta l-livell ta' dħul f'kull pajjiż mal-livell tal-prezzijiet. Biex bekk jekk basket ta' prodotti u servizzi jiswa anqas f'pajjiż, l-ammont ta' dħul ikun aġġustat il fuq ħalli kull euro jixtri l-istess oġġetti f'kull pajjiż.